Rolling. Testing 1, 2, 3. Ir-raġuna għaxarek għax. Senna, xari, all right? Tabes il-ħedru. Naqqas naqra. Mela, jien Alan, qed ninterpreta l-karattru ta' Simon Preka f'Arabali. Ma jiġix minn Don George Preka. Ma jiġix mhux qaddejs, ara ma taħsbux. Huwa bniedem ħabriki, jaħdem ħafna, relatat ma' wieħed mill-karattri. U għandu l-istorja tiegħu vera waħda interessanti, għalkemm se tidħol aktar tard fl-istorja tas sensiela ta' Arabali, imma huwa wieħed kemm xejn interessanti. Ħawat naqra l-wires l-ammulaw, imma jiena ħankun isni għalkemm ma niġix minn Don George Preka, imma ħankun isni l-qaddis fl-istorja. L-episodju huma kollha interessanti. Ħallu like, araw il-promos kollha. Lura. Ija Poli, għalmenu l-bas xaħġa. Għamlu like, insomma, u segwu Arabali. ħares, tijom dik il-ħarsa. Fuq YouTube. Tijom dik il-ħarsa. Tal-eyebrow. Yes,